Il-Gvern qed ikompli jaħrab milli jagħmel inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Miriam Paċ. Minflok il-Prim Ministru ppreżenta fil-Parlament rapport tal-erba' esperti mqabbda minnu. Din id-darba kien imiss lill-Ministru Aron Farrugia li jiddefendi d-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Aħna waqqafna, il-Prim Ministru waqqaf ukoll dan il-bord ta' inkjesta immexxi minn Lawrence Quintano li tagħna rapport tajjeb ta' diskussjoni li aħna bħalissa qegħdin nimplementaw. Rapport li wera biċċar in-nuqqas tal-Gvern biex jissalvagwardja s-serħan il-moħħ ta' kull ċittadin meta jkun fid-dar tiegħu waqt li tkun għaddejja xi tip ta' kostruzzjoni biswit ir-residenza tiegħu. Fl-aħħar xhur il-Partit Nazzjonalista baqa' jappella biex issir inkjesta pubblika dwar din it-traċedja. Iżda l-Gvern qed jibqa' jaħrab milli jagħmel dan minkejja sejħiet kontinwi mill-Partit Nazzjonalista, mill-familja Paċ, l-avukati tal-familja u s-soċjetà ċivili. Intant, brabta ma' settur tal-kostruzzjoni, il-Partit Nazzjonalista jaqbel li titwaqqaf awtorità li tieħu ħsieb diversi affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' dan is-settur. Iżda jiddubita kemm din l-awtorità ser ikollha r-riżorsi kollha meħtieġa biex taħdem u finalment tkun effettiva. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li din l-awtorità għandha tkun teknika ħafna u għalhekk huwa importanti li jkun hemm diskussjoni pubblika kif ukoll jinstabu nies tekniċi li jkunu jagħmlu parti minn dan il-bord.